Il-ġimgħa u s-sibt li ġej se tkun qed issir it-tielet edizzjoni tal-International Food Festival f'Għawdex fil-pjazza tax-Xewkija. Jonathan Paċ, wieħed mill-organizzaturi, qal li għalkemm il-festival stabbilixxa ruħu ta' kull sena jistinkaw biex komplu jkabruh. Fejn ġewwa x-Xewkija se nkunu qegħdin nilqgħu il fuq minn 20 kċina internazzjonali, fatti għandna l fuq minn 30% iktar kċejjem mis-sena oħra għal dawk li żarawna fl-edizzjonijiet li għaddew. Is-Sindku tax-Xewkija Hubert Saliba irringrazzja lill-Ministeru għal Għawdex u lill-organizzaturi ta' dan il-Festival Tal-Ikel li għal darba oħra emnu fil-lokalità li jmexxi. Din id-darba ser inżanżnu pjazza wara proġett tal-embellishment mill-Ministeru għal Għawdex flimkien mal-Kunsill Lokali tax-Xewkija. Jiena bħala Sindku tax-Xewkija nħeġġeġ lil kull qed jarana biex jingħaqad magħna għal din edizzjoni ta' din is-sena, żgur li bħal snin preċedenti ser jerġa' jkollna suċċess ieħor waqt dan il-festival. L-esibituri se jkunu qed joffru l-aqwa ikel minn bosta pajjiżi minn madwar id-dinja li jvarja minn dak Asjatiku għal dak Mediterranju fejn b'mod partikolari jispikka l-ikel tipiku u tradizzjonali Għawċi. Il-Ministru għal Għawdex Ġustin Karwana qalet li dan il-festival u parti minn kullana ta' attivitajiet oħra li l-Ministeru għal Għawdex qed jorganizza fil-pjazza tax-Xewkija matul ix-xahar ta' Awwissu taħt il-kappa ta' Summer in the Square. Id-dħul għall-attività huwa b'xejn. Għal dan il-festival, il-Malta Public Transport se tkun qed topera servizz miżjud mill-Port tal-Imġar u lura. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.